It-tmexxija nazzjonalista fil-Kunsill tal-Gargur taħt is-Sindku Helen Gawċi ħoloq ħofra finanzjarja ta' madwar 173,000 euro għas-sena li għaddiet. Is-somma tinkludi dejn li għadu jrid jitħallas lil kredituri kif ukoll telf mill-fondi li jiġu allokati fil-lokalità mill-Gvern ċentrali. Dan mingħajr ma jiġu kalkulati wkoll l-ewwel xhur ta' din is-sena sakemm kienet hemm it-tmexxija nazzjonalista qabel ġiet sfiduċjata f'nofs Mejju li għadda wara mozzjoni li rat il-Kunsill li għaddi fidejn Sindku ġdid Mara Ameli fissem il-Partit Laburista. Dwar dan tkellmet fuq il-medja soċjali l-istess sindku attwali li qalet li l-proċess ta' awditjar kien meħtieġ biex is-sitwazzjoni setgħet tiġi indirizzata bis-serjetà. Tul dawn iż-żmien rajt illi t-tmexxija tal-Kunsill issir b'mod aktar responsabbli u b'mod aktar sostenibbli u għalhekk tlaqna mill-ewwel b'ħidma flimkien mal-accountants biex nagħlqu l-kodba tas-sena 2024 li fihom kien jirrikjedi wkoll jsir eżerċizzju mal-kredituri ta' dik l-istess sena biex naraw eżattament is-somma dovuta għalihom. Li fih identifikajna li kienna madwar il-fuq minn 100,000 euro dovuti lill kredituri telf ta' madwar 71,000 euro għal dik l-istess sena u fost l-infiq li kien hemm dik is-sena kien hemm ukoll nefqa ta' 61,000 euro fil-ospitalità li kienet tinvolvi wkoll l-avveniment tal-boxing. Għal dawn l-aħħar xhur il-kwistjoni tal-attività tal-boxing bi spiża pendenti ta' iżjed minn 20,000 euro kienet iċċirassa fuq il-kejk ta' taħwit kollu li Helen Gawċi tefat fih lill-Kunsill Lokali. U għalkemm xurilu qalet li se tħallas il-kont minn buta dan baqgħet ma għamlitu qatt. Fl-istess ħin it-tmexxija attwali fil-Gargur kienet talbet lill-Awditur Ġenerali biex jinvestiga tal-infiq taħt Gawċi. Is-sibt filgħodu Sindku Mara Ameli qalet ukoll li għalkemm dawn iċ-ċifri huma sostanzjali, l-eżerċizzju serva biex qed jistampa ċara u trasparenti tas-sitwazzjoni u kif il-Kunsill jista' jimxi l qudiem.